Huwa Sulejman Samake, immigrant ta' 26 sena mill-Mali li ndarab minn żewġ tiri sparati mill-Pulizija tal-Mobile wara li dan attakka lill-istess pulizija b'sikkina kbira. Il-każ seħħ il-ġimgħa filgħodu għal ħabta tas-7:30 fl-għerien ta' fuq l-irdumiet ta' Ar Ħasan. L-aħħar żviluppi dwar dan il-każ ingħataw mill-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo f'konferenza tal-aħbarijiet. Kien spjegati li l-Pulizija sparaw 6 tiri lejn l-immigrant illi minnhom 4 kienu tiri ta' twissija fl-ajru. L-ewwel tiri ma ntlaqtux, l-ewwel tiri kienu t-tiri tal-aħħar mis-sitta. Kienu mbagħad. Ġew sparati warning shots. Il-każ kellu l-bidu tiegħu ftit tal-jiem wara li l-Pulizija irċevew informazzjoni li hemm persuna x'aktarx immigrant irregolari li qed jgħix f'wieħed mill-għerien ta' Ar Ħasan. Minħabba illi l-aċċess huwa magħluq saru diversi ispezzjonijiet fl-inħawi illi rriżultaw fin-negattiv. Madankollu il-ġimgħa filgħodu il-Pulizija rċevit informazzjoni li hemm persuna rieqda fl-ar. Unit mill-iskwadra tal-Mobile bit-3 pulizija fiha marret fuq il-post fejn sabu lill-immigrant f'wieħed mill-għerien. Il-Kummissarju Rizzo spjega li l-Pulizija wara tentattivi falluti sabiex din il-persuna toħroġ mill-ar, din f'daqqa u l-ħin ħarġet minn ħwejjeġa sikkina. Arma li kien riżhom x'imkien kif ġejt informat li sewwa ġo ħsiemu arma mhux ħażin għandha ġafra biss disa pulizzieri kif qed jiġi informat manku ta' xi piet jiġri arma kbira mhux ħażin. U f'kemm ilek beda jippunta u jxejjera lejn l-iktar pulizija li kien hemm qrib tiegħu dak il-ħin. Kien hawn li l-Pulizija użaw il-pepper spray sabiex l-immigrant ma jibqax aggressiv fil-konfront tagħhom. Madankollu dan kompla jkun aggressiv u għalhekk wieħed mill-Pulizija kien kostret li juża l-arma tan-nar. Il-Kummissarju Rizzo konferma li Samake intlaqat f'koxtu u f'żaqqu li ma balla ħarġet minn wara. Iżda minkejja li waqaf fl-art mill-qut dan xorta rnexxielu jqum u jmur lura fl-art fejn ħeba s-sikkina. Kien hawn intalbet l-assistenza ta' aktar pulizija tal-Mobile kif ukoll tal-SAG illi iċċirkondaw l-ar u arrestawh. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-immigrant l-isptar fejn ġie iċċertifikat li jinsab f'qagħda kritika u qed jiġi ikkurat fit-taqsima tal-kura intensiva fil-periklu tal-mewt. Minnu fih bdiet tfittxija s-sikkina fejn din instabet moħbija fl-ar. Huwa mifhum li l-immigrant kellu wkoll problemi mentali tant li qatta xi żmien fl-isptar Monte Carmeli. Il-Kummissarju qal illi Samake kien jgħix fil-villaġġ tat-Tinet ta' Ħalfar. Il-Kummissarju tal-Pulizija konferma wkoll li video ta' ftit sekondi li nġibet minn wieħed mill-Pulizija bil-Mobile illi juri li Samake jaggredixxi lil kollega tiegħu ingħata lill-Maġistrat sabiex jiġi eżaminat minn espert. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Nivella fejn ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ.